Kazino notabili hija binja li tiġbed lajn ta' kull min ikun tielet tela tas-Saqqajja. Inbniet fl-1887 u tħallit mitluqa għal bosta snin. Fil-fatt biex iżżomm wieqfa tkerħet b'seratizzi tal-injam. Il-moħħ wara l-arkitettura ta' dan il-post kien Webster L. Paulson, l-istess perit li ddisinja Teatru Rjal. Tkellimna mas-sindku tal-Imdina Peter Sant Manduka dwar l-użu ta' din il-binja tul is-snin. Ġeneralment kien jisu klabb. Kienu jintaw nek in-nies mill-Imdina u kien jisu l-ewwel welfare ta' Malta, ovvjament qabel kien hemm il-welfare introduced tal-gvern. Kienu jintaw jiddeċidu pereżempju xi sponsorships biex jibgħatu n-nies sponsors barra minn Malta. Is-sindku Manduka fakkar kif għal diversi snin ma nstabux il-fondi meħtieġa biex isir ir-restawr. Kien biss fl-aħħar xhur li s-sitwazzjoni nbidlet u dan bl-intervent tas-Segretarjat Parlamentari għal fondi Ewropej. Bħala konsil lokali ħadna l-posti xi 9 snin ilu. Ovvjament il-problemi huma l-pedamenti tal-problema, ġifieri ovvjament bdejna naħdmu biex naraw minn fejn ħanġibu l-flus. U sabissa ħata Dr. Borch għandu l-fondi ġifieri xirranġa l-post. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch stqar li restawr fuq din il-binja se jsir permezz ta' kważi 400,000 euro maħruġa mill-Fondi Strutturali Ewropej. U qal li l-proġett jinkludi fih żewġ proċessi, proċess li jingħalaq u li fih il-Kunsill ra hemm x'interess mis-settur privat għall-użu tal-post u l-proċess biex jintgħażel kuntrattur li se jwettaq ir-restawr. Ir-restawr mistenni jitlesta sas-sena d-dieħla.